U wara li ġie konfermat li l-proċess għal ftehim ġdid dwar il-provista tal-gass għadu ma ġiex konkluż, Robert Abela ħarab mill-ġurnalisti u Mirjam Dalli ma rridx tgħid kemm ilu illi bdew in-negozjati. Il-ftehim illi kien hemm għal dawn l-aħħar 10 snin dwar il-provista tal-gass ser jiskadi fit-13 ta' Awwissu u l-Gvern sal-lum għadu ma konkludix dan il-ftehim ġdid għal provista tal-gass biex il-familji u n-negozji ikunu żgurati illi jkollhom l-enerġija fi djarhom u l-istabbilimenti tagħhom. Wara li l-Partit Nazzjonalista tkellem fuq it-tema tant importanti, il-Gvern laqqa b'urġenza l-MCSD f'Kastilja iżda anke wara li kien hemm bosta nuqqasijiet li jridu jiġu mwieġba, il-Prim Ministru ħarab mill-ġurnalisti. Prim Ministru, nistans mistoqsija żgħira Prim Ministru. Intant wara li Abela evita l-mistoqsijiet tal-medja, il-Ministru Mirjam Dalli spiċċat kostretta tirrispondi d-domandi u kien hawn fejn ikkonfermat li dan il-proċess għadu mhux magħluq, apparti li ma rridx tagħti d-data eżatta meta il-Gvern beda jinnegozja dan il-ftehim. Il-proċess għal ftehim ġdid beda, kemm ilu li beda? Huwa proċess li mexxiet lana Malta u ilu li beda għal numru ta' xhur. Kemm imma? Beda fis-sena 2025. L-aħħar tas-sena, fil-bidu tas-sena. Ta' tkun tista' tgħaddi iktar informazzjoni. Intant il-Partit Nazzjonalista għamilha ċara li gvern li verament iġib l-ewwel u qabel kollox l-interess nazzjonali ikun gvern li jibqa' ffukat fuq l-interessi tal-pajjiż u li jkun preparat minn qabel għal dak li jista' jaffaċċja l qudiem.